Waħda miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Knisja fl-okkażjoni tal-Ġublew tat-Tama hija dik iddedikata lil forzi dixxiplinati. Iċ-ċelebrazzjoni saret fil-Belt Valletta, l-ewwel parata bis-sem ta' uffiċjali mill-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Huma mxew minn quddiem il-Parlament tul Triq ir-Repubblika sa Misraħ San Ġwan qabel ma daħlu b'mod formali fil-Konkatedral għaċ-ċelebrazzjoni ta' Qudiesa. Fl-omelija l-Arċisqof Charles Scicluna silet riflessjoni qasira marbuta mal-festa liturġika tal-ġurnata, il-festa ta' tliet arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafel. Qal li l-isem Mikiel ifisser minnu bħal Alla, l-isem Gabriel ifisser il-qawwa u l-isem Rafel ifisser il-mediċina. Tenna li minħabba xogħol essenzjali iżda diffiċli ta' kull taqsima tal-forzi dixxiplinati huma jeħtieġu l-protezzjoni mhux biss tal-arkanġli u ta' Alla iżda wkoll tal-Istat. L-Arċisqof wassal messaġġ ta' tama u kuraġġ lill-korpi li qal qed jiġġieldu l-battalja tas-sewwa kontra l-għawġ, il-korruzzjoni, il-gideb u l-ħażen. Tkellem ukoll dwar il-forza li qal għandhom jużawha biss biex iwettqu sentenzi tal-qrati Maltin u jiddefendu lill-Gżejjer Maltin. Temm jgħid li mix-xogħol tagħhom il-Pulizija, is-Suldati, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili u dawk tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin jeħtieġ joħorġu sostnuti mhux imkissra. Il-Qudiesa ġiet ikkonċelebrata mis-saċerdoti li jieħdu ħsieb il-kura spiritwali tal-membri tal-forzi dixxiplinati u għaliha attenda wkoll il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Byron Camilleri.